Ibu numru 2. Kemm jinħaj jiet il-mulej il-mew tal-midne jinħamar riġ jizda joġobni li ħerġaluna nitri ħazina u jibda Tuni widen u hersu leha isimo lehi u tidurru Hatamel makum li jibqal dejjem diri meħabti skost il-wedi Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li bħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Inġbana hawnhekk dalodu f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqazza qegħdin fil-ġranet sbieħ tar-Randan, żmien ta' konverżjoni, żmien ta' mixja. Illum ukoll qegħdin niċċelebraw it-tieni jum tan-novena bi preparazzjoni għall-festa ta' San Ġusepp. Se nofru dan is-sakrifiċċju tal-quddiesa għall-erbieħ tal-Eli, Ġanna u Entini Karwana. Qabel ma nieħdu sehem fil-quddiesa jew naħalfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Int li tiftaħ dirajk il-midin bejn u taħfrilhom u lejħniena. Int raj it-tajjeb li tara fin-naħġ tiegħek Kristu ħniena. Int li tmut tfittex in-naħġa l-mitlufa mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Twarrab qatt minna mulej il-grazzja tiegħek li bija nagħtu ruħna għas-servizz imqaddes tiegħek u naqilgħu dejjem l-għajnuna tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu siedna li huwa Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Danjel. F'dak iż-żmien Għażarija waqaf nofsinhar, fetaħ fommu u talab u qal: Minħabba f'ismek la titlaqnix għal kollox, la tħassarx il-patt tiegħek, la twarrabx il-ħnina tiegħek minn fuqna minħabba f'Abraham il-ħabib tiegħek u minħabba f'Iżrael il-qaddis tiegħek. Lilhom int kont wiegħed nisel bla qatt, daqs il-kwiekeb tas-sema u r-ramel ta' xatt il-baħar. Għax aħna mulej sirna liżar fost il-ġnus u minħabba fid-dubietna illum aħna ċċekkinna fid-dinja kollha u bħalissa la hemm iżjed prinċep, la profeta u lanqas mexxej, la hemm offerta tal-ħruq u lanqas sakrifiċċju, la offerta u lanqas inċens u lanqas baqa' mkien fejn nofrulek l-ewwel frottana jew fejn nitolbuk ħniena. Madankollu b'qalbna niedma u ruħna mċekkna jalla nkunu ninoġbu quddiemek, qisna b'sakrifiċċju ta' ħruq, ta' naċ u barrin, qisna b'eluf ta' ħrief imsemmna. Ħajkun hekk illum is-sakrifiċċju tagħna quddiemek u jalla nimxu għal kollox warajk. Għax xejn ma jitħawdu dawk li jittamaw fik. U issa b'qalbna kollha nimxu warajk, nibżgħu minnek u nfittxu lilek. Twaqqalniex wiċċna fl-art, iżda ġib ruħek magħna skont il-ħlewwa u l-kobor tal-ħniena tiegħek. Eħlisna skont l-emejjel tiegħek tal-għaġeb u sebbaħ mulej lill-ismek.
Il-kelma tal-mulej. Sam responsorjali ngħidu flimkien. Ftakar fil-ħnina u bit-tiba tiegħek mulej. Triqatek mulej għarrafni, il-modijiet tiegħek għallimni, mexxini fis-sewwa tiegħek għallimni, għax intalla tas-salvazzjoni tiegħi. Ftakar fil-ħnina u bit-tiba tiegħek mulej. Ftakar fil-ħnina u bit-tiba tiegħek, għax huma minn dejjem mulej. Inti tajjeb mulej, ftakar fija skont it-tiba tiegħek. Ftakar fil-ħnina u bit-tiba tiegħek mulej. Tajjeb u sewwa il-mulej, għalhekk juri triqtu lil-ħatja, imexxi l-imsejkna fis-sewwa, jgħallem l-imfqajrin fit-triq tiegħu. Ftakar fil-ħnina u t-tiba tiegħek mulej. Inqumu bil-wifqa. Erġgħu duru lejja biqlubkom kollha, jgħid il-mulej, għax jien twajjeb u ħanin. Gloria u tifħin lilek Kristu. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Pietru resaq lejn Ġesu u qallu: Mulej, xi kemm il-darba jrid tonqosni ħija biex jiena naħfirlu? Sa 7 darbiet? Wieġbu Ġesu: Ma ngħidlek sa 7 darbiet, imma sa 77 darba. Għalhekk is-salna ta' smewwiet nistgħu nxebbħuha ma' wieħed sultan li qed jagħmel il-kontijiet mal-qaddejja tiegħu. Kif beda jagħmel dan, ħadulu qudiemu wieħed li kellu jagħtih 10,000 talent. Billi ma kellux minn fejn iroddomlu, is-Sinjur ordna li jinbiegħu martu u liedu u kull ma kellu. Ħalli bekk jitħallas id-dejn. Imma l-qaddej jinxteħed qudiemu jitolbu u jgħidlu: Sinjur, sabar ftit bija, kollox inrodlok. Is-Sinjur ġietu ħasra minn dak il-qaddej, batu u ħafirlu dejnu. Mela dak il-qaddej joħroġ u jiltaqa' ma' wieħed minn sħabu li kellu jagħtih mid-dinar. Qabdu minn onqu u beda jafsu. Ħallas dejnek qallu. Il-qaddej sieħbu inxteħed qudiemu jitolbu bil-ħnina u jgħidlu: Sabar ftit bija u nrodlu. Imma dak ma ridx jaf, maru xeħtu l-ħabs sa ma jrod kull ma kellu jagħtih. Sħabu l-qaddejja raw il-ġrajja kollha u sewda qalbhom ħafna. Marru għand is-Sinjur tagħhom u talfulu kull ma kien ġara. Imbagħad is-Sinjur bata għalih u qallu: Ja qaddej ħażin. Meta jiena ħfirtlek dak id-dejn kollu wara li tlabni bil-ħniena, ma kienx imissek intu wkoll tħenna l sieħbek kif ħennejt jien għalik. U saħan blaħraġ is-Sinjur għalih u taħ f'idejn min jaħqru sa ma jrod kull ma kellu jagħti. Hekk jagħmel lilkom missieri li hu fis-smewwiet jekk ma taħfrux lil xulxejn minn qalbkom. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Kemm hu sabiħ il-qari ta' dawn il-ġranet qegħdin fi żmien tar-Ramadan, żmien sabiħ ħafna. Il-kelma tal-li hija magħżula biex tenna ninżlu ftit fil-fond tal-qalb tagħna biex tħallina biex tenna nassimilaw din il-kelma u nħalluha tibdel il-ħajja tagħna ta' kull wieħed kull waħda minnha. L-ewwel lezzjoni li smajna mill-ktieb ta' Danjeli hija interessanti ħafna, hija talba lil Alla biex iħenna għalina, mulej iħenna għalina, din hija talba tar-Ramadan. Mulej iħenna għalina, aħna midin bejn, aħna rejexniek, aħna ma żammejniex il-patt, aħna wkoll midin bejn. Aħna wkoll midin bejn kollha kemm aħna. Interessanti din is-silta fija xi ħaġa qegħdin madwar is-sena 165 qabel Kristu kien żmien ta' persekuzzjoni u kif qal fit-talba hawnhekk ma kienx hemm qassisejn, ma kienx hemm tempju, ma kienx hemm sagrifiċċju.
Mela x'inhu s-sagrifiċċju li ħa nofru lill-Alla? Il-qalb niedma. Sabiħa din is-silta qed tagħmel qabża mis-sagrifiċċji tal-annimali li kienu jkunu abbundanti skont kemm inti sinjur. Ħafna drabi kienet ukoll show. Aktar minn tisinjur, aktar tagħmel sagrifiċċji kbar u numerużi. Mis-sagrifiċċji tal-annimali għas-sagrifiċċju tal-qalb niedma. Sabiħa din is-silta. Għandna qabża. Ara, is-sagrifiċċju l-ġdejt li joġob lill-Alla, il-qalb niedma. Jiddispjaċini mulej. U fis-silta tal-Vanġelu għandna fuq il-maħfra. Tkompli ma' din is-silta. Qisu, ara, Alla lest li jaħfrilna dejjem u aħna biex nixbħuh għandna naħfru dejjem. L-ewwel biċċa, San Pietru jistaqsi lil Ġesu kemm il-darba rid naħfer. Fi żmien Ġesu kien hemm diversi rabbin, kellhom ngħidula it-tariffa. It-tariffa kemm tista' taħfer. Raġunament tagħmel sens, b'raġunament tagħmel sens. Mela jiena tapejt, mela jiena baħnan ħanaħfer dejjem. Ir-rabbin kienu jirraġunaw b'dan il-mod. Kemm il-darba ħanaħfer? Kultant nisimgħu aħna wkoll, mela jien Ġesu Kristu biex naħfer dejjem. Imma din hija t-tariffa ta' Ġesu. Sa 77 darba għal dejjem. Għax għallek jaħfrilna lilna. Alla ma joqgħodx iżomm il-kontijiet magħna, jaħfrilna dejjem. Interessanti wkoll f'din is-silta il-qabża li hemm bejn id-djun. Id-djun. Wieħed kellu jagħtih 10,000 talent. 10,000 talent hija somma enormi, enormi. Hawn nota umoristika fija wkoll din is-silta. Billi ma kellux minn fejn iroddomlu, is-Sinjur ordna li jinbiju hu martu u liedu u kull ma kellu. Ħalli bekk jitħallas id-dejn. Imma l-qaddejn xteħed qudiemu jitolbu jgħidu Sinjur, f'stabar ftit bija kollox irrodlok. In-nota umoristika qiegħda f'din il-kelma, kollox irrodlok. Ma kellux biex irrott. Kien impossibbli aqas ħajtu kollha. Ma kellu biex irroddomlu. Hija somma enormi. Hawnhekk hija l-umorizmu f'din is-silta. U s-Sinjur ħafirlu. Imbagħad jiddispjaċih għax hu kellu jagħti 100 dinar. 100 dinar kienu 100 ġurnata xogħol. 100 ġurnata xogħol. Mhix xi somma kbira. U dak qabdu minn u tefgħu l-ħabs. Ara xi sproporzjon hemm bejn dak li jaħfrilna Alla u dak li naħfru aħna lil xulxejn. M'hemmx paragun. Kemm huma l-bogħod minn xulxejn. Naħseb din is-silta tittenna għax kultant naħsbu li iwa titlob maħfra lill-Alla kemm taqbad u tgħid l-attal-indiema, il-qasira jew hekk, ma tafx, ma nifhimiex jien dik il-qasira l-attal-indiema l-qasira ma nifhimiex. Kultant iltaqa' ma' nies aqqas jafu l-attal-indiema, kultant. Aqqas jafu l-attal-indiema. Ma jesantism. Mhix daqshekk biżżejjed ta' qisu l-indiema equals kemm taf l-attal-indiema. Le mhux hekk ta'. Kemm jiddispjaċik ta' bil-ħaq li offendejt lill-Alla kif ngħidu fl-attal-indiema għax reċtek u offendejtek illi inti kollok tieba u qniena. Għax reċtek u offendejtek illi inti kollok tieba u qniena. Kultant jiġini suspett jiena jekk meta mmorru nqerru għandniex verament indiema. Narġa' ngħid, l-indiema mhix
kemm taf latta l-indiema ta' kemm taf tajda bl-amment jew ma tafiex. Hija aktar minn daqshekk. Ħanieqaf hawnhekk. Ħuti eżis nitolbu lil Alla missierna biex nkunu lesti li nħennu u naħfru lil ħutna bl-istess mod kif aħna nixtiequ li hu jħennu jaħfer lilna. Biex l-insar jingħalfu mill-kapaċità tagħhom li jħennu u jaħfru lil ħuthom il-bnedmejn nitolbu. Biex inti tratta bil-qlub iebsa ta' min jonqos mill-ġustizzja u l-ħniena ma' ħutu nitolbu. Biex min jirċievi azzjoni ħażina mill-oħrajn ma jpattejx id-deni b'deni. Biex it-talb tagħna jkun jesprimi l-indiema tal-qalb u l-konvinzjoni li aħna lkoll għandna bżonn tal-maħfra tiegħek nitolbu. Nitolbuk mulej għalina lkoll li ġejna din l-Ewkaristija tina li nimmeditaw din il-kelma tagħna u nħalluha tibdel il-ħajja tagħna nitolbu. Nitolbuk għal dawk kollha li se niltaqgħu magħhom illum, għal dawk li qalulna biex nitolbu għalihom jew wednihom it-talb tagħna, nitolbu għal dawk kollha li llum ġejn iżuru s-santwarju tal-Madonna ta' Pinu jippreżentaw it-talbiet tieħ ta' qalb l-uġieħ u r-ringrazzjamenti tagħhom lill-Omna Marija. Nitolbu wkoll għall-morda kemm dawk li jinsabu fl-isparijiet kif ukoll dawk li jinsabu fid-djarhom u għal dawk li jduru bihom nitolbu. Nitolbuk mulej għal paċi fid-dinja, mulej ħenna ħalina u għatina l-paċi li tant għandna bżonn nitolbu. Nitolbuk għal membri mejtin tal-familja Karwana biex tinsaħħtijietom kollha u twassalhom fid-dawl u lena ta' dejjem nitolbu. Bħalissa qegħdin isiru l-eżerċizzi f'diversi parroċċej, nitolbu għal predikaturi tal-eżerċizzi biex iwasslu l-kelma tagħna kollha ħniena u modrija. U nitolbu wkoll għall-insara tagħna, speċjalment għall-insar li huma berdejn fil-prattika reliġjuża u għall-konverżjoni tal-midin bejn nitolbu. Qegħdin fin-novena ta' San Ġusepp nitolbu lil-mulej bl-interċessjoni ta' San Ġusepp biex iħares u jbierek it-tfal u ż-żgħażagħ tagħna nitolbu. Ilqa' mulej dan it-talb umli tagħna bħala sagrifiċċju li jogħġbok. Għatina qalbira u ġeneruża, kapaċi li taħfer u tħobb b'sens ta' ħniena ma' kulħadd. Bi Kristu siedna. Insibu numru 4. Jien ma jien xejn mulej għax mitrab jien tnissilt imma inti tħobbni u għalija intnissilt. Sati sali nistabis nistħar tiegħek jien kolni kemm Kud li bidejja nitħolbok misli din qalbi inħobbok imla din ħajti mulejja tiegħek jien kolni kemm frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbierek Alla għal dejjem. Il-qana mulej jumlu nidmu qoddimek u għamlu kien jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek naddafni mulej mill-żolin u d-nur tiegħi jieħi. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox.
Nitolbuk mulej biex il-vittma tas-salvazzjoni li sejrin nofrulek tnaddafna minn ħtijietna u taqalalna il-ħniena tiegħek bi Kristus jedna. Ħan niċċelebraw flimkien il-quddiesa tar-rikonċiljazzjoni adattata ħafna għal dan iż-żmien. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. U Alla missier li tista' kollox. Bibnek ġibu mifruda minn xulxejn minħabba l-ġlied u t-tilwim bejniethom, aħna nafu għax ġarrabnieh li inti tbiddel il-fehma tal-bnedmejn biex jerġgħu jinħabbu bejniethom. L-Ispiritu Qaddis tiegħek iqanqal il-qlub biex dawk li kienu għedewwa ta' xulxejn jerġgħu jinħabbu bejniethom. Dawk li kienu wieħed kontra l-ieħor jieħdu bidejn xulxejn u l-popli kollha jfittxu li jkunu ħbieb. Bil-qawwa tiegħek dawk li jħobbu l-paċi iwaqfu l-ġlied, jirbħu l-mibeda bil-maħfra u jpattu id-deni bil-ġejd. Għalhekk jaħtieġ li aħna nrodulek ħajr u nfaħruk mal-kori kollha tal-anġli li qatt ma jedew ixandru l-kobor tiegħek u jgħidu Qaddis, Qaddis, Qaddis u lej Alla tal-Eżerċitu. Missier Ħanejn, inti li taħkem fuq kull seta'. Aħna nberkuk bibnek Ġesu Kristus jedna li ġie fostna f'ismek. U l-kelma li bija il-bnedmin isalvaw, lejt li inti tagħti lill-midinbejn, it-triq li minna jaslinna is-sliem tiegħek. U Alla missier tagħna lkoll. Meta aħna tbedna minnek, inti reġġajtna għandek Ġesu Kristu ibnek, li tajtu għall-mewt biex aħna nitħabbu miegħek u nħobbu lil xulxejn. Għalhekk aħna niċċelebraw il-ħbiberija miegħek il-ħajja ta' Kristu għalina nitolbuk biex tqaddes bil-barka tal-Ispiritu tiegħek dawn l-offerti li aħna qegħdin nagħmlu dak li jordnalna ibnek. U meta wasal biex jagħti ħajtu ħajsalvana, waqt li kien fuq il-mejda mal-apostli tiegħu, ħa f'idejh il-ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħaj il-kalċi u waqt li xanda l-ħnina tiegħek taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxarret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, salvana jent u salvatur tad-dinja bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejna. Mulej Alla tagħna, ibnek ħallilna dan ir-ran ta' mħabbtek, għalhekk aħna qegħdin nagħmlu t-tifkira tal-mewt u l-qawmin tiegħu għall-ħajja, nofrulek dak li inti stess tajtna, is-sagrifiċċju tal-ħbiberija sħiħa tagħna miegħek. Missier Qaddis nitolbuk il-qana l-kol ma' ibnek u bdejn it-qalbina li se nagħmlu għatina l-Ispiritu Qaddis tiegħek ħajbiet minn fostna kull ma jifridna. U iżomna f'xirka waħda mal-Papa il-jum, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet kollha u mal-poplu tiegħek kollu. Għamel li l-Knisja tiegħek tkun għall-bnedmin kollha sinjal ta' għaqda u għajn ta' sliem. Kif ġbartna hawnhekk madwar l-altar ta' ibnek,
brabta ta' mħabba mal-Verġni Mqazza Marija Alla u mal-qaddisin kollha, hekk iġbor il-bnedmin ta' kull sura u ta' kull xorta, ta' kull ġens u ta' kull ilsien biex issieħbu flimkien faqda sħiħa bejniethom madwar il-mejda tiegħek ta' dejjem f'dinja ġdida fejn tiddi il-milja ta' sliem bi Kristu siedna. Amen. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma nafru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi la tħarrix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija, inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' sien għal ħajja ta' dejjem amen. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Mulej Ġesu Kristu mingħajr l-ħaj bil-mewt tiegħek kif qed minnek il-Missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu għadha lid-dinja dan il-ġisem u d-dem għad-dis tiegħek. Eħlisni mill-ħtijiet kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidel lejn il-kmandamenti tiegħek. Dan hu l-ħaruf Alla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħejjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħares għal ħajja ta' dejjem. Insibu numru 8. O Ġesu tal-akbar ħnina, jisma tal-bi kun ħanin. Soba kbira b'qalbi minikitha bħal dnubieti wisħefin. Henna li, ja henna lina, o Ġesu, skur għad manżid, iżda nħobbok qalbi kollha, ħajti kollha jiena rrid. Twissietek kollha meħabba baħar dija ta' kull ġid. Taħt riġlejjar fis bħal-kiku ma konċ tiegħi tissir. Henna li, ja henna liha, o Ġesu, skur għad manżid, iżda nħobbok qalbi
jasra isil fruha flok tjubitek il jarrab henna lia o Jesu skur at mansi izdan hobbo qalbi kolla haydi kolla jinarrit Allah tiye sammartek qalb miskif ramas halit waqt li inti haydi sommi qalbek bozzat habib henna liya o Jesu skur at manzid izdan hobbo qalbi kolla haydi kolla jinarrit Fil-bankiet għandkom karti żgħar ta' ringrazzjament taraw ftit ħanidu ma' xulxejn. Nrodulek ħajl mulej tal-li sejjaħtilna għaddel fejjiq tal-kelma tiegħek għal sim tal-ħobs li jimla l-qalb u għal ċirka waħda fil-Knisja. Nixtiequ narfu u napprezzaw l-imħabba u d-batija tiegħek għalina. Nixtiequ mpattulek għall-uffiżi li kollna ngrati tfajna fuqek. Nitolbu li l-imħabba tiegħek lejna li deret qawwija fuq is-salib iġġeddet lil qalbna u l-ħajja tagħna u tikkonvertina bis-serjetà. Sawwa b'ħnientek fuq dil-miżerja. Għenna nerfgħu salibna kuljum u naħdmu biss għall-glorja tiegħek. Għenna nagħrfuk fl-oħrajn u għamilna messaġġiera tal-ħniena u t-tieba tiegħek magħna. ħatkun barija ommok u omna, l-għajnuna u l-allima tagħna. Nitolbu. Itqalbina mqazza li għamilna mulej tagħtina l-ħajja, issaffina miħtijietna u tħarisna minn kull ħażen. Bi Kristus jiedna. Ħanejdu dawk it-tlieta famarijiet li talbet il-Madonna stess minn dan is-santwarju nofruhom skont intenzjonijiet u l-bżonnijiet tagħna u għall-bżonnijiet tal-persuni li nixtiequ niftakru fihom, nitolbu għalihom. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imberek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imberek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imberek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem bżonn. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Insibu numru 11. kienet imbikiha l-om dejn bina fid-batiha fuq salibi midden ta' din l-om il-qalb maqsuma f'dak li mrar blunġi
kem dbatiha f'qalb uġuħa li madweja li fiha ħasset l-om